Min età żgħira dejjem kellu xewqa waħda li jkun l-aħjar f'dak kollu li jagħmel. Iżda din il-mentalità waslitu fi triq il-ħażina. Beda juża droga u spiċċa maqbud f'ċirku vizzjuż li ħadlu kollox. Id-droga ma kienx biss dipendenza, kienet triq li waslitu biex jisraq biex isostni l-vizzju. Spiċċa jgħix fi triq u eventwalment ingħata sentenza ta' 9 snin ħabs. Intqajt ma' ħafna dwejja ovvjament ma' l-iktar livell baxx li stajt nkun naħseb ġaħajti kollha. U naħseb minn ġib tar-reżiljenza x'kif missejt mal-qiegħ ma kellix option oħra li nara x'ħan nagħmel u naqbadtilha fuq. Wara madwar 3 snin fil-ħabs iddeċieda li jibdel ħajtu. Beda jistudja, mill-low levels kompla javvanza u sab direzzjoni ġdida. Fil-ħin li kont fil-lam, irnexxieli insib dik in-naqa xaq ta' dawl biex nibda nistudja, naqbad ktib bidi u mill-low levels mxejt għal A levels u għal-programm. Mbagħad hawnhekk tawni l-opportunità ikbar illi nkompli naħdem fuq l-istudji tiegħi fl-istess ħin li naħdem fuq innifsi. Fiċ-ċentru terapeutiku tal-Caritas f'Baħariċċa sab appoġġ professjonali li jagħmlu jaffaċċja l-passat tiegħu u jibni ġejjieni differenti. Meta temm is-sentenza sab min jemmen fih u taħ opportunità. Waħda mill-problemi li tkun qed tinkweta fuqhom hemm ġew fiha taħdem jekk hux ħadd tiġi aċċettat. Allura kif rix barra u għalli isma' għalli ma ġar xejn, għalli kulħadd jiżbalja, għalli inti għandek kwalitajiet sbieħ, għalli jaħdem magħna, għalli inti qed tkun esit tajjeb għalina. U xi ħadd jemmen fik hekk ikompli jtellak il fuq, tifhem? Dik l-opportunità waslitu għal xogħol stabbli u kompla bl-istudji tiegħu. Aktar tard din is-sena mistenni jiggradwa mill-università. Illum iħoss responsabbiltà li jagħti lura lis-soċjetà u jgħin oħrajn li għaddejjin mill-istess triq. Ġieli wkoll talbuni flus barra u għattilhom isma' jien kont bħalek, għattilhom irrid ngħinek u wassalthom sal-Caritas ġifieri. Immur ġo skejjel u kemm nista' nagħti lura. Stqarmana li ħass li kellu jibqa' anonimu għaliex mhux kulħadd jemmen fit-tieni ċans bħalma emmen fih minn ħadmu. Tenna li l-istorja tiegħu hija xhieda li anke minn iħidlam jista' jitwiled ġejjien mimli tama jekk ikun hemm irrieda, l-appoġġ u xi ħadd li jemmen fik.